Minflok ma ttieħdet azzjoni biex jitkeċċa Keith Schembri, saret talba biex jibdew jittieħdu passi kontra min għadda l-informazzjoni dwar Keith Schembri lill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Żvela dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil, meta kien qed jindirizza l-attività taħt it-tinda fl-Imġar. Minflok ħa azzjoni biex lil Keith Schembri iqaċċtu l-barra u jittieħdu passi kontra tiegħu, tafu x'għamlu daw? Għamlu rapport għand il-maġistrat biex il-maġistrat tibda tieħu passi kontra min kellu l-kuraġġ joħroġ l-informazzjoni. Minflok ma ħa passi kontra min hu kriminali, ħa passi kontra min kixef il-kriminalità. Nistgħu nkunu f'sitwazzjoni aktar gravi minn din. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista b'messaġġ ċar għal Joseph Muscat li qed jipprova jalaq ħalq lil min qed jikxef il-kriminalità. Jekk kien taħseb illi bdin l-intimidazzjoni, jekk kien taħseb illi billi tipprova tbeżza lil min ġie għandi bl-informazzjoni, bil-provi, ngħidlek din, lili ma tbeżżanix u lili m'intix ser talaq li ħalqi. Lili m'intix ser talaq li ħalqi. Għaliex jien qiegħataw biex nagħti vuċi lil dawn in-nies. Jien qiegħataw biex nagħti vuċi lil poplu Malti u Awċi kollu. Jien qiegħataw biex nagħmel dak li ma kontx kapaċi tagħmel int. Biex issewwa li ma m'għamilx nagħmlu jien. Simon Busuttil b'messaġġ ta' kuraġġ lil persuni li għaddew l-informazzjoni dwar dawn l-iskandli. Aħna qegħdin hemm warajkom, aħna qegħdin hemm għalikom, aħna ser nagħtukom il-protezzjoni kollha illi għandkom bżonn. Kuraġġ, ħalluhom xi kisrukom. Nawguralkom is-saħħa, aħna qegħdin hemmhekk magħkom u lilna sessibuna hemmhekk għalikom. Simon Busuttil tkellem dwar l-aħħar każ ta' korruzzjoni li fih saru trasferimenti li jlaħqu 650,000 euro lill-eks direttur maniġerjali tat-Times Adrian Hillman mingħajr raġuni ta' xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrefera d-dikjarazzjoni li saret li dan il-ħlas sar għal servizzi editorjali. X'servizzi editorjali se tapprovda lil Keith Schembri, l-ex Managing Director tat-Times. Servizzi editorjali ma nagħmlux mod li Keith Schembri kien qed jipprova jixtri lil xi ħadd u x'hekk. Ma nagħmlux mod li kien qiegħed jipprova jixtri lil xi ħadd qabel l-aħħar elezzjoni u wara l-aħħar elezzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-fatt li Joseph Muscat ma marx quddiem il-Kumitat Pana u għażel li jkompli jħammeġ il-pajjiżna. Huwa fakkar li saret stedin oħra lil Joseph Muscat biex jidher quddiem il-Kumitat f'Ġunju. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li f'Ġunju se jidher quddiem il-Kumitat Prim Ministru ġdid li lest inaddaf isem pajjiżna. F'Ġunju l-istedina ser jilqaħħa Prim Ministru ġdid ta' pajjiżna illi lest jiġi għandkom biex inaddaf isem pajjiżna u jgħidilkom illi Malta mill-ġdid reġgħet natfet isimha, illi Malta mill-ġdid hija gburija b'isimha, illi aħna qegħdin hemm biex nurukom, illi aħna gburin, illi aħna Maltin. U dim dan kollu saħaq Simon Busuttil hemm forza nazzjonali ta' persuni li qed tuża l-forza tar-raġuni u qed taraf li quddiem l-għażla bejn il-klikka korrotta ta' Kastilja u pajjiżna lesti li jażlu Malta.